Chris Fern diġà beda jaħdem mal-istituzzjonijiet Ewropej u m'organizzazzjonijiet oħra bħalma huma l-mezzi tax-xandir Ewropej biex isewwi l-ħsara li saret lill-isem pajjiżna mill-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista fi Brussell. Fl-aħħar jiem id-deputat Prim Ministru tkellem mal-aktar ġurnal influenti fi Brussell, Politico, fejn elenka l-prijoritajiet tiegħu jekk ikun elett Prim Ministru ta' Malta. Il-ġurnal Politico jikkwota kif bħala Ministru tal-Gvern Chris Fern irnexxielu jdawwar ir-rotta fil-qasam tas-saħħa li waslet biex Malta bdiet tkun ikklassifikata bħala pajjiż li għandu waħda mill-aqwa sistemi tas-saħħa madwar id-dinja. Dan billi qatar waiting lists tal-operazzjonijiet indirizza l-problema tal-mediċini out of stock u anke daħħal sistemi ġodda u innovattivi fl-isptarijiet. Mal-editur ta' Politico, Chris Fern sostna li l-Partit Laburista għamel suċċessi kbar fil-pajjiż li ma jista' jiġħadhom ħadd u għaddikjara li sentejn ilu il-Gvern kien elett b'mandat ċaru b'saħħtu u għalhekk ma hemm l-ebda ħsieb ta' elezzjoni ġenerali bikrija. Fern sostna bla tlaqliq li jekk ikun elett mexxej ser imur buċċu minn quddiem jitkellem mal-Kummissjoni Ewropea u mal-istituzzjonijiet Ewropej biex inaddaf isem pajjiżna. Kif diġà għamel fil-passat meta darbtejn quddiem id-delegazzjonijiet Ewropej li ġew f'pajjiżna biex janalizzaw is-sitwazzjoni tas-saltna ta' dritt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.